dak li se jkun ftit xhur oħra il-Visitor Center minn fejn se jidħlu n-nies jaqtaw il-biljett u jkomplu l-viżita tagħhom ġewwa l-Palazz tal-Gran Mastru, kienet oriġinarjament id-dar ta' Eustachio Del Monte, magħrufa li kienet jew l-ewwel jew t-tieni dar mibnija ġewwa l-Belt Valletta. Dan Eustachio Del Monte kien neputi ta' Kavallier Gran Croce bl-istess kunjom li eventwalment kien laħaq bħala Gran Mastru ftit snin wara. Nafu li dan Eustachio kien mar l-Italja u ta' età żgħira u miet u allura din id-dar spiċċat ħanajdu hekk użata minn tieħu. Illi ftit żmien wara kien sar il-Gran Mastru. Nafuh ukoll bħala Del Monte dak illi ġab il-konvent mill-Birgu għal ġewwa l-Belt Valletta. Dan għaliex uża din id-dar bħala residenza tal-Gran Mastru, għal volja kienet ħanajdu hekk ħaġa privata, amalgamama binjiet oħra fosthom ħanajdu hekk importanti ħafna il-Berġa tal-Italja u minn hemmhekk beda il-Palazz tal-Gran Mastru kif nafuh illum. Parti mill-istruttura li qed tinkixef waqt l-iskavi u x-xogħlijiet hija l-istruttura tan-Ninfeum. In-Ninfeum kienet struttura li flimkien mal-Oranġeri kienet tagħmel parti mill-ġnien. Waqt ix-xogħlijiet irrealizzajna li dak li konna nafu mid-dokumenti fil-fatt kien għadu eżistenti għalkemm partijiet minnhom kienu tkissru fi żminijiet. Fi żmien Pinto nafu li daħal l-arloġġ li nsab warajja fejn prattikament dan eret parti sostanzjali tal-istruttura. L-iskavi li qed isiru bħalissa qed jinvestigaw kemm l-interventi tal-arloġġ kif ukoll qed nippruvaw nifhmu dak l-istruttura li kien hemm. Dan l-interventi huma wkoll orjentati biex nerġgħu nippreżentaw l-ispazji kemm jista' jkun fl-istat oriġinali tagħhom fejn hekk nagħtu l-kunċett tal-ispazju kif kien jintuża ma' dak iż-żmien.